L-għażla hija waħda ċara. Għażla bejn it-tim imexxi mill-Prim Ministru Robert Abela u tim ta' Elixborg. Bil-Prim Ministru Robert Abela sostna li tim Malta imexxi minnu u lest biex ikompli jmexxi lil pajjiż fit-triq it-tajba li qabad f'dawn l-aħħar snin filwaqt li qal li tim ta' Borġ huwa mifni bil-ġenn u l-inkonsistenza fil-proposti tiegħu. Dan kien il-qofol tad-diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela waqt ir-raba' mass meeting f'din il-kampanja elettorali u l-aħħar mass meeting tal-ħadd qabel l-elezzjoni ġenerali ta' nhar is-Sibt li ġej. Ejdu li intom, min huwa t-tim tal-Elixborg? Kull meta saqsewh min huwa t-tim tiegħu, siket. Ara wedi mbagħad, wedi kemm trid kieku, imma fil-konkret xejn. Kollox blejaj, kollox ikkupjat ħażin, sustanza xejn, affeċ fin-numri, żbalja fuq kull proposta, u mhux biftietta mijiet ta' miljuni ta' euro mar żmerġ fuq il-pompa tal-petrol f'nofs il-baħar. F'dan l-isfond Dr. Abela qal li l-Partit Laburista għandu track record b'saħħtu f'diversi setturi fosthom is-saħħa, l-ambjent, it-turiżmu, l-edukazzjoni u trasport fost oħrajn. Konna aħna li raħħasna l-kontijiet fil-waqt li ħadd ieħor kienu l-lihom blaħniena u żammejnihom irħas minkejja kull sfida internazzjonali tal-enerġija. Konna aħna li tajna childcare bla ħlas, it-trasport bl-art u bil-baħar bla ħlas, it-trasport tal-iskola bla ħlas, żidiet fi Children's Allowance aktar milli wedna, tablet u laptop għal uliedna kollha, il-pensjonijiet żieda wara l-oħra, tax cuts waħda fuq oħra. U ġibna lura dak li ħadd ieħor ħadilkom. Manuel Island issa hija tagħkom. Id-diskors tal-Prim Ministru foka wkoll fuq kif gvern ġdid Laburista se jappoġġja lil familji f'kull stadju tal-ħajja. Dr. Abela tkellem dwar il-manifest Int Malta u diversi proposti li qal se jwaslu għal aktar flus fil-but tal-Maltin u l-Awċin, fosthom bis-super bonus ta' 1000 euro fis-sena lil ħaddiema kollha. Il-mexxej Laburista semma wkoll il-proposta My First Home maħsuba biex tgħin lil min qed jixtru l-ewwel proprjetà tiegħu, kif ukoll l-iskema My Second Home għal familji li jkollhom bżonn dar ikbar. Tkellem ukoll dwar aktar żidiet fil-pensjonijiet u sosten fis-saħħa mentali permezz ta' check-ups bla ħlas għal kulħadd. Dan il-pajjiż se jibqa' għaddej bis-saħħa il-qudiem. Ejja ma nwaqfux ir-ritmu li qabad pajjiżna. Irridu nkomplu ntejbu l-ambjent ta' pajjiżna. Irridu nkomplu insaħħu l-isptarijiet tagħna. Irridu nkomplu noħolqu aktar opportunitajiet għal kulħadd. Inkomplu nofru ħajja aħjar u aqwa lill-pensjonanti. Fit-tmiem id-diskors tiegħu quddiem folla kbira ta' Maltin u Awċin, il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista appella biex nhar it-30 ta' Mejju kulħadd joħroġ jivvota kmieni favur il-Partit Laburista. Ejja nżommu dan il-pajjiż maqut u b'saħħtu. Ejja nibqgħu mexjin flimkien f'din it-triq it-tajba li qabad pajjiżna. Ejja ma nreġgħux l-arloġġ lura. Il-mument tad-deċiżjoni issa wasal. Dik id-deċiżjoni trid teħodha int fit-30 ta' Mejju. Is-Sibt morru vvotaw u vvotaw kmieni. Tħallux lil ħadd ieħor jieħu d-deċiżjoni għalikom. Jekk tafu lil xi ħadd li ma jridx jivvota, kellmuh. Jekk tafu lil xi ħadd li ma ġabarx il-vot, ħeġġuh jiġbru. Għamlu kuraġġ, kunu magħna f'din it-triq għax il-proġett huwa intom.